Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Gallia irriżenjat minn kariga ta' Sindku, wara li fil-bidu tax-xahar il-Kunsilliera ppreżentaw mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tagħha. Gallia, bint l-eks Ministru Censu Gallia, qalet li se żomm is-siġġu ta' kunsillier u talbet biex il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tagħha tiġi posposta. Fil-bidu tax-xahar, il-Kunsillieri Laburisti u żewġ eks-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista resqu mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku dwar problemi ma jaqtaw xejn fit-tmexxija tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. F'dawn l-aħħar xhur l-operat ta' dan il-Kunsill kien staġna għal kollox kif irriżenjaw xejn inqas minn 3 kunsilliera nazzjonalisti u dan minħabba l-aġir tas-Sindku Nazzjonalista u l-problemi interni li għandu l-istess partit. Kawża hekk il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza tal-kunsilliera li kellu jirrappreżentawh fl-istess kunsill. Fil-mozzjoni ngħad li s-Sindku ma kienx tgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-kunsillieri tal-lokal. Żied jingħad li l-Bord tal-Governanza Lokali saħansitra sab lis-Sindku ħatja li kisret ir-regolamenti finanzjarji u l-proċeduri stabiliti. Il-kunsillieri saħqu wkoll li Gallia naqset milli tassigura li l-fondi li rċieva l-Kunsill ġew investiti biex titjieb l-infrastruttura tal-lokalità. Fl-ittra tar-riżenja tagħha, Gallia akkużat li l-kunsillieri, inkluż dawk nazzjonalisti li ma ħadmux għall-interess tar-residenti u li naqsu milli jattendu għall-laqgħat tal-Kunsill. Hija qalet li l-Kunsill ma tħallix jaħdem kif suppost minħabba manuvri differenti mingħand ta' kunsillieri li skonti m'għandhomx għal qalbhom il-lokal. L-eks-Sindku Nazzjonalista ddeskriviet lir-residenti tal-lokal bħala ostaġġi tal-mibeda u l-kilba għal poter ta' xi wħud li ma aċċettawx ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali li bih ġiet eletta. Sorsi bil-Partit Nazzjonalista qalu li f'moħħ Gallia kien hemm David Stake, eks-ġandar u kandidat tal-Partit Nazzjonalista. L-istess Stake li qabel ir-riżenja kien iddikjara li ma jaqbilx mal-pożizzjoni ta' Adrian Delia bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. F'intervista li saritlu fl-aħħar ta' Novembru, l-eks-Kunsillier Nazzjonalista Robert Piscopo qal li Adrian Delia kien jafdu is-sitwazzjoni imwera tal-Kunsill, iżda qasel li ma jagħmel xejn b'detriment għar-residenti tal-lokal. Intant, One News jinsab informat li fil-jiem li ġejjin se jiskatta proċess li jitlob li l-aktar persuna anzjana fil-Kunsill tiltaqa' mas-Segretarju Eżekuttiv biex tintażel ġurnata li fiha ssir laqgħa fejn jinħatar Sindku ġdid.